Is-sala tal-Mediterran għall-konferenzi hija waħda mill-iktar postijiet attrajenti f'pajjiżna għall-organizzazzjoni ta' attivitajiet kbar u ta' ċertu livell. Iżda minkejja dan għal bosta snin kienet qed taħdem b'telf. Jirriżulta li waħda mill-kawżi ewlenin kienu kuntratti tal-catering iffirmati minn tmexxija preċedenti. Dan fi żmien li ċermen tal-MCC kien hemm Peter Fenech, magħżul minn gvern nazzjonalista u magħruf għall-ħbiberija tiegħu mal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Tant li t-tnejn kienu sħab f'ditta legali li fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista ħadet iktar minn €1,000,000 f'direct orders. Fil-Parlament il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis spjega kif il-kuntratti tal-catering firmati fi żmien Fenech kienu qed jitfgħu pis fuq din l-entità. Bimkejjen qrib l-entità konfermaw ma' One News kif ir-rati ta' dawn il-kuntratti xejn mhuma favorevoli. Tant li biex tispiċċa tikkompeti dar il-Mediterran kienet ikollha terfa' ċertu PSE. Il-Ministru Zamit Lewis spjega wkoll kif it-tmexxija l-ġdida qed tipprova tirkupra telf irreġistrat minn din il-kumpanija permezz ta' diversifikazzjoni f'niċeġ u swieq ġodda. Żvela kif fil-waqt li fl-2013 dar il-Mediterran tilfet €95,000, is-sena li għaddiet għalqet is-sena f'pożizzjoni ta' break-even. Fl-istess waqt ħabbar li huwa stmat li din is-sena l-kumpanija tirreġistra profit ta' €125,000. Dan jawgura l-iktar stabilità u indipendenza mill-finanzjament tal-Gvern, temm jiddikjara il-Ministru għat-Turiżmu.